Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U teleżislhom qegħdin nofru l-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. U llum fil-Vanġelu Ġesu ser ifakkarna li hu għandu s-seta li jaħfrilna d-nubitra. U għalhekk biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fi ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talbhom li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarej mill-ittra lill-Lud. Ħuti, ħajkolna mela l-biża' li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għadha hemm ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jaqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-aħbar it-tajba, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma emnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ kif qal hu. Hekk ħlift fl-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol kollu tiegħu. Imbagħad hawn jgħid ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inxandru l-emejjel ta' Alla, inxandru l-emejjel ta' Alla. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirijietna, aħna nxandruh lin-nisel ta' warajna, tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-aġubijiet li jagħmel. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Jarfuhom ukoll lil-uliedhom biex falla iqegħdu it-tama tagħhom. Ma jinsewx l-emejjel ta' Alla iżda jħarsu l-kwandamenti tiegħu. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Ma jkunx bħal missirijiethom nies ta' ras iebsa li b'xejn ma tisma', li qalbhom kienet bla mistrieħ u ruhom lejn Alla infidila. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Alleluja, alleluja. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnaum. In-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta, hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed, anqas quddiem il-bieb, u qagħad ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiem wieħed mifluġ, merfuh minn 4 min-nies. Billi ma setax jersaq saħdeh minħabba l-folla, għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna il-friex li fuqu kien minn dut il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ, ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittiba u f'qalbhom bdew jgħidu, dan kif qiegħed jitkellem hekk, da qiegħed jidej, min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla biss. Ma li Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejniethom, qalilhom
Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid lil mifluġ dnubietek maħfura? Jew tgħidlu qum u aqbad frixek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art qal lil mifluġ qum aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam qabad malajr frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru l-Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum ikompli jagħtina dawl ieħor qawwi fuq il-ħajja tagħna nisranija li Ġesu għandu s-seta mhux biss li jfejjaq imma wkoll li jaħfer id-dnubiet. Ħanaraw x'ġara f'dan l-episodju li għadna kemm qrajna. Minn għandna l-Ġesu li beda jikseb il-fama tiegħu. Dan Ġesu kien hemm ħafna nies qegħdin ifittxuh u hu kien qed ixandrilhom il-kelma. Fi kien qed jgħid l-affarijiet, kien jitkellem magħhom dwar Alla. U kien hemm grupp ta' nies li kien hemm wieħed mifluġ, jiġifieri wieħed ma jistax jimxi waħdu, trid iġġorru b'wheelchair jew bi stretcher. U dawn xtaqgħu jeħduh ħdejn Ġesu. Issa tant kellhom fidi kbira li minħabba nies ma setgħux jgħaddu, allura tellgħuh u niżluh quddiem Ġesu. U meta Ġesu jara l-fidi tagħhom x'jagħmel? Jieħu l-opportunità biex jgħallem xi ħaġa li tmur lil minn dak li kienu jfittxu. L-ewwel ħaġa li qallu ibni dnubietek maħfura. U hawnhekk inħoloqot kommozzjoni madwar il-kittiba bdew jgħidu kif jista' jkun dan jaħfer id-dnubiet. Però hawnhekk nistgħu nitgħallmu ħaġa li dak il-mard li kellu dak il-bniedem ma kienx ġej minħabba xi dnub, mhux għax għamel xi ħaġa ħażina. Għax kieku x'inqallu ibni dnubietek maħfura, kieku dak li kellu kien ġej minn xi dnub, kien isir il-fejqan b'mod immedjat. Allura din l-ewwel parti tgħallimna li l-mard m'għandux jaqsam ma' xi dnub li wieħed ikun jagħmel. Però Ġesu rid jafferma li verament jaħfer id-dnubiet. U meta Ġesu jagħmel miraklu, mhux biex jimpressjona l-oħrajn, mhux biex jaqta' xew, imma biex jgħallem xi ħaġa u biex it-tagħlim tiegħu jkun imsaħħaħ ħafna. U kien għalhekk li biex jgħallimna li hu għandu l-kapaċità li jaħfer id-dnubiet, li minn dan l-avveniment imbagħad joħroġ is-sagrament tal-qrar li ħafna drabi aħna nirrikorru għalih kull meta jkollna jew naqgħu f'xi dnub, biex jafferma li hu kapaċi jaħfer id-dnubiet u li ta' wkoll is-seta lill-Knisja permezz tas-saċerdozju li taħfer id-dnubiet jagħmel dak il-miraklu u jgħidlu jqum minn dak il-mart tiegħu jaqbad frixu u jmur lejn daru. Dak li kellu bżonn in-nies biex iġorruh issa hu stess għandu saħħa biżżejjed biex is-sodda li ġabuh fuqha jerfa'ha hu waħdu u jmur lejn id-dar. Għalhekk kemm nitolbu l-mulej illum, bo speċjali dawn il-grazzi li jekk aħna jkollna xi diffikultà ma nibżgħux immorru ħdeh, jekk maħniex kapaċi mmorru weħidna nitolbu l-għajnuna ta' ħaddieħor u jew niftakru wkoll li Ġesu għandu s-seta li jaħfer kull dnub. Għalhekk jekk naqgħu fid-dnub aħna jew nafu li xi ħadd ieħor waqa' fid-dnub, ejjew ma nibżgħux immorru għas-sagrament tal-qrar tar-rikonċiljazzjoni. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U issa nqum bil-wifqa u resqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanin għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet, għas-saċerdoti, għal dak kollha li huma involuti fis-sagrament tal-qrar. Imlihom u lej bil-grazzja tiegħek u għamel li jresqu il-poplu lejk. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin għalina l-koll biex meta jkollna f'xi diffikultà ma nibżgħu qatt noqorbu lejk, għax meta noqorbu lejk intamel u tatina l-fejqal li neħtieġu. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin il-Pellegrini kollha jiżuru dan is-santwarju, mod speċjali lil dawk li qegħdin ifittxu li jinnaqdu miegħek permezz tas-sagrament tal-qrar. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk. Bi Kristu Sidna ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti taqder u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek, qimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis. Mli Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magru, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. If you are
Di tolbu. U Alla tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħal min tiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq, billi ngħixu ħajja li togħġbok. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.